l-maġġoranza tal-poplu Malti wawċi naf illi trid it-triq tar-responsabilità. B'responsabilità llum ikkomunikajt mal-President tar-Repubblika. Informajta li llum semmur ħdejha u ntija l-parir biex ixxolli l-Parlament u biex tissejjaħ elezzjoni ġenerali nhar is-Sibt 3 ta' Ġunju li ġej. Quddiem folla teluf ta' ċittadini fi Pjazza Kastilja, il-Prim Ministru Joseph Muscat uża dan il-kliem biex iħabbar elezzjoni ġenerali. Tħabbira li ġiet fjum il-ħaddiem, ħaddiema u ċittadini li taħt Gvern Laburista gawdew bil-bosta frott pjan li għadu biss f'nofs triq. Gvern li wetta aktar minn 85% tal-manifest elettorali tiegħu bl-ikbar tkabbir ekonomiku fl-istorja, iktar xogħol, inqas qatt, surplus minn flok deficit, tnaqqis fil-faqar, iktar drittijiet ċivili u ferm iżjed. Fil-fatt il-Prim Ministru tenna li issa wasal il-ħin tal-għażla, fejn fi żmien fejn l-affarijiet f'pajjiżna mmexxin wisq tajjeb irid jiżgura l-kontinwazzjoni ta' dan fil-ġejjieni. Fi żmien fejn l-instabilità li qed tinħoloq mill-oppożizzjoni qed tkun ta' ħsara għal pajjiżna u ċ-ċittadini. L-aġir ta' minn għalih jista' jissagrifika s-suċċess tal-pajjiż għax iddisprat politikament. U jrid jidher li qed jagħmel xi ħaġa. Iżda beda jaffettwa ir-ritmu tal-ekonomija tal-pajjiż. Kull min qiegħed fin-negozju f'din l-aħħar ġimgħa daq ftit mill-effett ta' ħaddieħor fuq l-ekonomija. Jien mhux se nħalli l-ekonomija ta' pajjiżna tispiċċa vittma tad-delużjoni politika tiegħu u tal-ftit ta' madwaru. Jien se niddefendi il-postijiet tax-xogħol tagħkom u rrid nara li nkomplu nikbru u nġibu aktar ġid lem Malta u Għawdex. Fakkar fl-attakk fuqu u fuq familtu fl-aħħar jiem, però tenna li hu seren u ma jibżax għax miegħu għandu l-verità u l-maġġoranza silenzjuża tal-Maltin u l-Awċin li ma jridux dan l-aġir estremist. Il-paċi li ġejja mill-fatt li aħna maħniex marbutin mas-siġġu. Serenità li ġejja mill-fatt li aħna għandna għaġġ li nservu u niddeċiedu u mhux għaġġ għall-poter. Paċi li ġejja mill-fatt li l-unika għodda li ħaddieħor fadallu kontrina huwa l-gideb u dal-gideb naffrontawh bil-verità u bl-umiltà. Tenna li l-Gvern għandu pjana l-5 snin li ġejjin, fejn irid ikompli jibni fuq dak li beda fl-aħħar 4 snin. Ikompli jkabbar l-ekonomija, iqassam il-ġid b'ġustizzja, li jkun hawn xogħol għal kulħadd, li tkompli togħla l-paga, drittijiet ugwali, inqas faqar u futur aħjar għaċ-ċittadini kollha. Dan f'kuntrast mal-gideb u l-instabbiltà li ġejjin minn dik li sejjaħ koalizzjoni tal-konfużjoni. Ħbib tiegħi jien minix les li nissagrifika dak kollu li ksibna flimkien fidejn min jasal għal kollox għal poter. U diġà rajna li lesti jagħmlu kollox għall iskopijiet partiġjani. Għaldaqstant il-Prim Ministru tenna li għalkemm l-elezzjoni se tiġi 8 xhur kmieni, tfisser li jekk il-poplu jagħti l-fiduċja mill-ġdid lill-Gvern Laburista se nkunu iggwadanjajna 5 snin biex dan il-proċess li nbeda ma jaqafx nofs triq u biex titwettaq il-viżjoni, il-ħolma ta' dan il-moviment tal-pajjiżna. Lilin minn kull argument ieħor li jista' jkun hemm, kull Maltija u Malti, kull Awċija u Awċi, meta jiġi biex fit-3 ta' Ġunju li ġej jiddeċiedi il-futur tal-pajjiż se jkollkom għażla waħda lil min tridu Prim Ministru, lil Joseph Muscat jew il-Simon Busuttil. Jien għandi ħolma għal pajjiżna u flimkien magħkom
irrit illi verament inwettquha din il-ħolma. Irrit nagħmilha realtà. Għandna l-kredibilità li bija tafu li wettaqna u se nkomplu nwettqu. Ħadd ieħor jitkellem dwar l-affarijiet aħna wettquhom. Minn hawn u 34 jum ieħor se niddeċiedu jekk nifqux nofs triq u naqgħu lura jew nibqgħux biex jimbħeffa l-qudiem. Jien lest li nimxi magħkom. Ejja ma nifqux nofs triq. Ejja nimxu il-kumplament ta' din it-triq flimkien għal Malta għal aktar suċċess.